Sinjuri, nsemmilkom nilqakom għal program ieħor ta' Flusek. Bdejna xar ġdid għalhekk illum il-programm nagħtu ħarsa lejn l-andament ta' swieq lokali u internazzjonali għax-xahar ta' Marzu. Żewġ mistiedna tagħna huma David Paċeross u Colin Vella. Se ngħaddu biex nibdew nitkellmu fuq is-suq lokali mal-ewwel mistieden tagħna David Paċeross. David, insellimlek u nilqek għall-programm. David, nibdew forsi naraw x'andament rajna fl-indiċi tas-suq lokali matul ix-xahar ta' Marzu, skużat. Matul ix-xahar ta' Marzu l-indiċi tas-suq lokali niżel b'1.1 fil-mija. Dan kienet it-tielet xahar ta' din is-sena jiġri tliet xhur kull ma ddew fej l-indiċi tal-Borsa ta' Malta niżel. Jiġri s'issa t-telf mill-bidu ta' Jannar sal-aħħar ta' Marzu huwa ta' 6%. Matul ix-xahar fl-14 ta' Marzu ġew varati fuq is-suq lokali sem ġdid, jiġri M&Z PLC, jiġri għandna 31 sem, 30 kumpanija fuq is-suq lokali, jiġri għandek awsalla ta' oqsma differenti li jirriflettu id-diversità tal-ekonomija ta' Malta. Pala volur ta' negozju fl-isma kien hemm ta' 2.2 miljun euro imqasmin fuq 400 tranzazzjoni. Issa bħala l-isma dawk li marru tajjeb u dawk li waqgħu fil-valur tgħidilna nafti dwarhom. Ara kien hemm disa isma li telgħu fil-valur 18 li niżlu u 4 li ma reġistraw l-ebda ċaqliq fil-prezz. Fost dawk li telgħu fil-valur naraw il-Metsef Regis li tela kważi 19% matul ix-xahar, Trident Estates 6.6%, il-Midi telgħu 5.6% u l-Beamit Technologies li wkoll telgħu 5.4%. Fost dawk li niżlu fil-valur għandna l-Main Street Complex li niżlu ftit inqas minn 15%, ftit inqas minn 12% kien it-telf tal-Lombard Bank, Healy Properties 8.4% u l-Malta Post 7.6%. Ġifier l-indiċi għal dan ix-xahar niżel 1.1%. Issa jekk inħarsu lej is-suq tal-bonds u l-istoks tal-gvern, kif marru David? Ara, in-negozju f'dak li għandu xi jaqsam dejn tal-gvern, l-istoks tal-gvern kien ta' madwar 11 miljun euro li kien pjuttost b'saħħtu, imqasmin fuq ftit inqas minn 200 tranzazzjoni. Fil-waqt li d-dejn tal-kumpaniji rajna n-negozju ta' 9.2 miljun euro imqasmin fuq 870 tranzazzjoni. Il-prezzijiet tal-istoks tal-gvern waqgħu kemm dawk li jinfdew fil-qasir u dak li jinfdew fit-tul ukoll. Matul dan ix-xahar bħalissa għaddejjin ħruġ ta' isma ħruġ ta' bonds ġodda, fil-fatt għandna 4 kumpaniji li qed joħorġu l-bonds tagħhom, għandna il-Ferratum Bank, il-G3 Finance, l-Easy Finance u l-Mercury Projects Finance. Jiġri dawn huma kollha bonds bejn wieħed ieħor ta' 7 snin jew 10 snin, il-maġġoranza tagħhom huwa ta' 10 snin, u dawnha se jxuttaw likwidità ta' 112 miljun euro meta jinġabru kollox mis-suq. David, kien hemm xi kumpaniji wkoll matul ix-xahar l-ieħor li ħabru xi riżultati finanzjarji. Nibdew pereżempju l-Bank of Valletta ħabru riżultati finanzjarji għas-sena 2021. Tgħidilna ftit dwar dawn ir-riżultati. Ekku il-riżultati tal-Bank of Valletta sena sħiħa 2021. Il-profitt wara t-taxxa fil-dejn l-azzjonisti kien ta' 56.2 miljun euro li huwa tliet darbiet iktar dak li rajna fl-2020. Issa, minn fejn jagħmel it-tul il-bank? Il-bank jagħmlu t-tul mill-limaxijiet, jiġri limax net, dak li iħallsu fuq il-kontijiet tad-deposits u dak li jaqilgħu mis-self, u hemmhekk żdied it-tul żdied b'9.5 miljun euro, jiġri 6.5%. U mbagħad għandek it-tul mill-miżati u l-kummissjonijiet, jiġri dawn żdiedu b'11%, żieda ta' 7 miljun euro. L-ispejjeż tal-Bank of Valletta żdiedu wkoll, jiġri l-ispejjeż totali żdiedu b'kważi 15%, jiġri kellek żieda marbuta mill-ispejjeż tal-istaff, meta ngħidu staff, il-kumpliment tal-istaff u għandek anke compliance. Kien hemm 6.1 miljun euro fi spejża speċifiċi. Kien hemm il-multa lil bank weħel mill-FIAU u ħlas lura ta' frodi li sar fuq il-kards tal-bank, id-debit u l-credit cards tal-bank. U kien hemm żieda ta' ftit inqas minn 5 miljuni, din iż-żieda biss biex niftehmu fid-deposit guarantee scheme, ġifieri inti meta jkollok iktar ma jkollok depositi, inti trid tħallas percentaġġ biex tagħmel tajjeb għal din l-iskema f'każ li bank kellu jfalli.
Biss l-iktar ċaqli qawwija kienet fil-din is-sena minn flok net charge kellek net release malbuta mal-non-performing loans. Mela, is-soltu l-banki warrab ammont ta' flus biex jagħmel tajjeb għal xi self li ma jitħallas lura. Din is-sena dan ma jiddeċiżix il-banki, jiġri dak kien ikun hemm formula u sistema u mekkaniżmu kif isir. Din is-sena il-bank ġab lura flus li kien warrab fis-sin il-moddija u dawn naturalment jidher isu profit. Il-fatt din is-sena kien hemm kważi net release ta' 19 miljun imqabbel ma' charge is-sena l-oħra ta' 65 miljun, jiġri id-differenza huwa ta' 84 miljun euro, jiġri hemmhekk huwa l-iktar. Jekk inħarsu li d-depożiti tal-bank żdiedu b'8 8% u s-self żdied 7%. Apparti d-dividend interim li ħallas f'Jannar, il-bord ta' diretturi tal-Bank of Valletta der li ma jkunx prudenti li ħallas dividend aħħari għas-sena 2021. Biss, din mhix neċessarjament hija xi ħaġa negattiva għax il-flus jekk m'intix qed tqassamhom jibqgħu għandek. Jiġifieri allura dawk jistgħu jitqasmu għadha bitgħadha fis-snin li ġejjin. Kumpanija oħra, David, Mapfre Middlesea wkoll ħabru riżultati finanzjarji għas-sena 2021 u qed jipproponu ħlas ta' dividend. X'għedt x'ħabret il-kumpanija? Mela, Mapfre Middlesea ħabret profitt wara t-taxxa f'idejn l-azzjonisti ta' 7.6 miljun euro li huwa tnaqqis ta' 16% meta mqabbel mas-sena 2020. Ara, it-tħul fuq l-attività tal-assigurazzjoni żdied b'4 fil-mija, jiġri kien ta' 24 miljun euro. Ara, it-tnaqqis fil-profitti meta mqabbel mal-2020 huwa minħabba li fl-2020 minħabba l-lockdown. Kellek diversi ġimgħat fej ma kienx hemm ħabtiet bil-karozzi. Allura il-claims naqsu. Issa din is-sena mhux din is-sena dawn ir-riżultati ħabru din is-sena ma ta' sena li għaddiet, ma kienx hemm dak il-lockdown allura il-ħabtu mod normal biex ngħidu hekk kellhom dak il-claims. U mbagħad kellhom kumpanija sussidjarja li huwa l-MSV Life li hija kumpanija maqsuma bejn il-Bank of Valletta li tkellna fuq ir-riżultati qabel u l-Mapfre Middlesea 50% u dan kellha andament totalment differenti. Dan minħabba ċaqliq fil-prezzijiet tal-fissuq, jibrax dawna hija life assurance company, jibri kollom premja li dawn jiġu investiti. Peress li kienem dak iċċaqliq u ċaqliq kien l-isfel, l-azzjonisti, żewġ azzjonisti l-kbar, il-Bank of Valletta u l-Mapfre Middlesea, kellhom joħorġu 40 miljun biex jiżguraw li s-solvency tal-kumpanija tibqa' il fuq minn dak li huwa fil-regolamenti. Għal-ġejjieni kemm il-Mapfre Middlesea u l-MSV Lives qed jinvestu fis-sistemi tal-IT, dan għandhom iġibu iktar efficienza għall-kumpanija u allura iktar profitti u prodotti ġodda speċjalment marbuta ma' dak li għandu x'jaqsam mal-pension schemes. Kif qatt tajjeb se jħallsu dividend, id-dividend huwa ta' 3 ċentesmi gross u żewġ ċentesmi punt 6 net f'kull sem, dan jitħallas fl-24 ta' Mejju lil azzjonisti li huma fil-kotba fil-11 ta' Mejju. Kumpanija oħra Go PLC ħabret riżultati finanzjarji wkoll dejjem għas-sena 2020. Il-kumpanija wkoll ħabret li akkwistat isma fil-kumpanija Sense Innovation Group Limited. Tgħidilna ftit dwar dan? Ekku, ħanibdew bir-riżultati finanzjarji. Riżultati profitti wara t-taxxa f'idejn l-azzjonisti ta' 9.9 miljun euro li huwa tnaqqis ta' 25% fuq is-sena 2020. Biss it-tħul kiber, it-tħul kiber b'5% għal 194 miljun. It-tħul kiber għax il-kumpanija żiedu il-klijenti tagħhom dak li għandu x'jaqsam mal-broadband internet kif ukoll il-mobile għalkemm kien hemm xi tnaqqis minn dak li għandu x'jaqsam bħala tħul internazzjonali għax nies vjaġġaw inqas kemm barra minn Malta u kif ukoll lejn Malta, turisti barra minn Malta. Is-sussidjarji li għandha l-kumpanija sejrin tajjeb, jiġifieri qed nitkellmu fuq Beamit Technologies li kabru t-tul tagħhom 5.5% u l-CableNet fi ċipru li żdiedu t-tul tagħhom 14%. Il-profitti naqsu. Il-profitti naqsu għax is-sena l-oħra kellhom profitt ta' 3.1 miljun euro mill-beħ tal-isma li kellhom fil-Fortnet li kienet ta' darba. Allura għandek 3 miljuni qegħdin hemmhekk. U din is-sena wkoll kellhom l-ispejjeż marbuta mal-ħlas tal-kupun fuq il-bond. Jiġri dawn għandhom bond ta' 60 miljun jħallas bi 3.5%, jiġri hemmhekk għandek żewġ miljuni 2.1 huma spejjeż li jridu jitneħħom il-profitti għal-snin li ġejjin sakemm idum il-bond. Jiġri il-kumpanija ħabru dividend ta'
9 centesimi netti u se jitħallas fil 27 ta' Mejju lill-azzjonisti li huma fil-kotba fuq il-25 ta' April. Dan barra net interim dividend ta' 7 centesimi li diġa ħallsu s-sena l-oħra. Semmejt li Sense Innovation Group fi fatt il-kumpanija xtrat din il-kumpanija sem 76% ta' din il-kumpanija għas-somma ta' miljun euro. Il-din hija kumpanija li topera fil-qasam tal-energy management, jiġri jaraw meta inti għandek binja li inti tifrank ma taħlix l-enerġija u tagħmel savings, jiġri tifrank għall-flus mingħajr ma taħli l-enerġija, bażikament. U diġà għandha il-kumpanija diġà għandha sensiela ta' klijenti u Go se jkun qed iffexxu ir-reach ta' din il-kumpanija. Okej, u daqsxejn diversifikat ukoll. Ekku, ekku. U jilħaq il-miri tal-kumpanija li taqleb għall-servizzi diġitali, dak li għandu xaqsam għall-Internet of Things. Okej. Ma tantx baqgħna ħin, David, ma xtaqt insaqsik forsi l-mistoqsija tal-aħħar rigward il-Malta International Airport għax ħabret is-statistika għax-xahar ta' frar, forsi tgħidilna malajr. Bilqab kollha, mela. Il-lat ta' passiġġieri li għaddew mill-mitjar internazzjonali fi frar kien ta' ftit inqas minn 197,000 passiġġier. Li huwa seba' darbiet iktar mill-lat ta' passiġġieri li għaddew fi frar 2021. Imma 45% inqas mill-figuri li kellna fl-2019, jiġri inqas l-2020 li kien iktar mill-2019. Is-soltu frar dejjem ikun inqas bħala għadd ta' passiġġieri frar dejjem ikun inqas minn Jannar, biss dan il-frar tal-2022 kien iktar minn Jannar ta' din is-sena stess. Restrizzjonijiet tal-vjaġġar qegħdin joqsu, hemm ħafna nies li għandhom kilba biex isifru, forsi ġemmgħu dawk il-flus li ma sifrux fis-snin il-mgħoddija. Kellhom meta nħarsu lej l-airlines kellhom seat load factor ta' 70.7%, jiġri hemm domanda qawwija, jiġri is-seats tal-ajruplani huma mimlija. U is-seat load capacity naqas bit 3%, jiġri ma żidux it-titjiriet, jiġri naqas il-kapaċità, ma dak il-kapaċità intela. Swieq ewlenin baqgħu l-istess qed nitkellmu fuq ir-Renju Unit, l-Italja, Franza, Polonja u l-Ġermanja, dawn il-ħames pajjiżi jagħmlu 42% tas-suq kollu. Il-dirigenti tal-MIA huma mħassba dwar li wara l-pandemija għandna l-kriżi tal-Ukraina u dan jista' jwassal biex ikun hemm żieda fil-prezz taż-żejt, ovvjament il-prezzijiet tal-biljetti tat-titjir tal-ajru. Imma kollox ma kollox jidher li l-kumpanija qiegħda tirpilja jew għall-inqas in-numru ta' passiġieri li qed jgħaddu mill-mitjar qed jittjieb. U nisperaw jiġu allura normal mill-aktar fis. Grazzi ħafna David ta' dik l-update dettaljata fuq is-suq lokali ħanamlu waqfa qasira ta' ftit minuti għar-riklami ibqgħu magħna.